Il-Prim Ministru Roberta Bela jinsab fi Brussell fejn ingħaqad mal-kapijiet ta' stati u gvernijiet tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għal summit ta' jumejn li qed jitqies bħala wieħed importanti f'mument ta' inċertezza internazzjonali u sfidi ekonomiċi dejjem jikbru. Il-laqat hawnhekk fi Brussell bdew il-ħamis filgħaxija b'diskussjonijiet dwar il-kompetittività Ewropea hekk kif il-mexxejja Ewropea din jikkunsidraw miżuri biex l-Unjoni Ewropea tibqa' tattira l-investiment, tħeġġeġ l-innovazzjoni u wkoll issaħħaħ il-pożizzjoni tagħha f'kuntest ta' ekonomija globali li kull ma jmur qed issir dejjem aktar kompetittiva. Fuq l-aġenda hemm ukoll il-qafas finanzjarju fit-tul tal-Unjoni Ewropea għal perjodu bejn l-2028 u l-2034, magħruf bħala l-Multi Annual Financial Framework. Dan huwa l-budget li jiddetermina kif se jitqasmu mijiet ta' biljuni ta' euro fost il-prijoritajiet Ewropej fis-snin li ġejjin, inklużi fondi għal koeżjoni, l-agrikoltura, is-sigurtà, id-difiża u tranzizzjoni diġitali u ambjentali. Il-mexxejja Ewropej mistennija jiddiskutu wkoll il-gwerra fl-Ukrajna b'aġġornament dirett mill-President Ukren Volodymyr Zelensky dwar l-aħħar żviluppi fil-konflitt u dwar l-appoġġ kontinwu li l-Unjoni Ewropea qiegħda tagħti lil Kiev. Tema oħra ewlenija hija s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani, b'attenzjoni partikolari fuq l-effetti li l-instabilità fir-reġjun qed tħalli fuq is-sigurtà u l-ekonomija Ewropea, inklużi l-prezzijiet tal-enerġija u l-kummerċ internazzjonali. Matul il-laqgħat tal-ġimgħa il-Kunsill Ewropew se jkompli jiddiskuti kwistjonijiet relatati mal-migrazzjoni, il-ġlieda kontra traffikar ta' droga, kif ukoll il-ħtieġa li tissaħħaħ id-difiża u s-sigurtà Ewropea f'kuntest ġeopolitiku li qed jinbidel pass maġġel. Fuq il-pjattaforma soċjali X, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li fis-sfond ta' prijoritajiet ġodda l-għan tal-Ewropa jibqa' l-istess, dak li żomm lill-Unjoni b'saħħitha maquda u tħares lejn il-futur. F'kitba oħra ftit wara l-Prim Ministru qal li qabel bdew il-laqgħat tal-Kunsill il-ħamis filgħaxija iltaqa' mal-mexxejja tal-Friends of Cohesion, alleanza informali magħmula minn 16 stat membru Ewropew li b'vuċi waħda jaħdmu biex jipproteġu l-iżvilupp reġjonali u jassiguraw il-fondi għall-agrikoltura fil-baġġett Ewropew. Il-Prim Ministru kiteb kif flimkien affermaw mill-ġdid li l-politika tal-koeżjoni tibqa' ċavetta biex tissaħħaħ il-kompetittività, ir-reżiljenza u l-prosperità madwar l-Unjoni. Is-summit se jintemm il-ġimgħa b'konklużjonijiet li mistennija jindikaw id-direzzjoni politika tal-Unjoni Ewropea dwar dawn il-prijoritajiet ewlenin għax-xhur u snin li ġejjin. Trisha Falzon minn Brussell għal TVM News.